Mat-tokki ta' nofs il-lejl żgur li l-istennija tal-ġenituri u l-familjari tkun fl-aqwa tagħha. Ikun wasal il-ħin meta l-omm tasal biex twellet u tagħti l-isbaħ rigal bit-twellit tat-tarbija tagħha. U ma' ħafna dawk il-ġenituri li preferu li jkollhom dak li jsejħu Christmas baby meta t-tarbija tkun twildet propju f'jum il-miliet. Imma kemm tagħmel differenza għall-ġenituri? Għalkemm ħafna ġenituri ħosshom kburin u kuntenti li jweldu f'dan il-jum speċjali, dan huwa biss xi ħaġa miżjuda mal-ferħ u l-emozzjoni li jkollhom kull ġenitur mat-twelid tat-tarbija tagħhom. Huwa don sabiħ ħafna li jkollok tarbija u dejjem sabiħ. U l-fatt li ġi fjum il-miliet huwa the cherry on the cake speċi ta' xi ħaġa isbaħ. Kienu għaddew madwar sija 20 minuta minn jum il-miliet meta fl-isptar Mater Dei il-familja Kirkhope kellhom tifel, l-ewwel tarbija għal dan il-jum. Imbagħad segwiet it-twelid ta' tifla l-koppja Bela u ftit wara s-sitta it-twelid ta' tifel għal koppja Fabri. Iċ-Xejken Andrew u għat-tieni tarbija għal din il-familja. Aktar tard fil-jum kien hemm aktar ommijiet li kienu mistennija li jweldu. Inċidentalment dan il-ferħ kien daqsan kbir anke għall-familja Kallejja, għalkemm iċ-xejkna Alicia twildet lejliet il-miliet sagħtejn biss qabel ma qaleb il-jum. Fl-isptarijiet privati ma kien hemm l-ebda twelid. Illum dawn it-trabi għamlu l-aħbarijiet tal-ġurnata, imma min jaf jekk it-tfal jaħsbux li kienet idea tajba li twildu llum. U ma ħafna dawk li twildu qabilhom u li jgħidu li ma qblilhomx għax fil-verità jirċievu biss rigal wieħed tul is-snin. Madankollu llum l-awguri mill-qalb u ħafna mħabba imorru għat-trabi ġodda u l-ġenituri tagħhom.